Mill-indipendenza sal-Ewropa din hija tema li se tkun diskussa l-ġimgħa flimkien mal-Membru Parlamentari Ewropew David Casa fejn f'kumment il-Net News ispjega magħna dak li se tkun qed tikkonsisti din id-diskussjoni. Dibattitu li se jkun qed jitkellem dwar il-perjodu li għaddit minnu Malta mill-indipendenza sal-Ewropa. U allura naħseb tajni aspett Ewropew, tajni aspett ukoll nazzjonali għax l-indipendenza hija l-ikbar festa illi pajjiż għandu jiċċelebra għaliex kieku ma sirniex indipendenti ma konniex nistgħu nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Ħajkun diversi mistiedna mhux necessarjament ġejjin mill-Partit Nazzjonalista, imma nies li huma validi li studjaw is-suġġett, nies li huma viċin ħafna l-aspettattivi tal-poplu Malti. U naħseb dan ħajkun okkażjoni oħra, attività oħra li meta taqgħadha ma' dawk l-attivitajiet kollha illi se jagħmel il-Partit Nazzjonalista naħseb illi se nilħqu l-aspettattivi ta' mhux biss nazzjonalisti imma tal-poplu Malti oġbol. It-taħdida se tkun qed tibda fis-7:09 ta' filgħaxija u se tkun qed issir fil-ġurnata Hastings fil-Belt Valletta. Il-ħadd imbagħad fil-11 ta' filgħodu se tkun qed issir laqgħa politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar filwaqt li tnejn laqgħa oħra fis-7 ta' filgħaxija fejn se tkun qed tittella fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi. Dawn iż-żewġ laqgħat se jkunu indirizzati mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Lejlet l-indipendenza fl-20 ta' Settembru attività bit-tema Inselmu l-Malta Indipendenti fejn se jkun qed jitwassal diskors mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. L-attività se tkun qed tibda fit-8 ta' filgħaxija u se tkun qed issir madwar il-Monument tal-Indipendenza fil-Florjana ftit passi l-bogħod minn fejn saret l-ewwel ċerimonja ta' Malta Indipendenti fl-1964.